Fl-ewwel nofs tas-sena li għaddiet il-Malta Gaming Authority ġabret b'7,200,000 euro f'taxxa minn stabilimenti tal-logħob meqjusa bħala ibbażati fuq l-art. Dawn jeskludu l-lottu u dak magħruf bħala remote gaming. Ir-rapport tal-ewwel 6 xhur tas-sena li għaddiet kien ippubblikat mill-Malta Gaming Authority fl-aħħar jiem biex imbagħad f'Mejju ikun ippubblikat ir-rapport tas-sena sħiħa. Fil-fatt dan l-ammont inġabar minn ħwienet tal-logħob ċentri tat-tombla u gażinòż u l-ammont jaqbeż b'400,000 euro dak miġbur fl-istess perjodu is-sena ta' qabel. L-istess rapport juri kif inħarġu 43 liċenzja ġdida tar-remote gaming. Dan fl-istess waqt li kien hemm 22 liċenzja li ġew imwaqqfa, 8% inqas meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena 2014. Fl-istess ħin kienu sospiżi 8 liċenzji, 3% aktar mill-istess perjodu fis-sena ta' qabel. Skont dan ir-rapport fl-aħħar ta' Ġunju 2015 kien hemm 277 operatur tar-remote gaming irreġistrat li bejniethom kienu jżommu 447 liċenzja f'daqqa. Dan jirrappreżenta żieda ta' 14.5% fuq dak li kien irreġistrat waqt l-istess perjodu tal-2014. Dan jindika li s-settur tal-gaming f'pajjiżna kompla jikber. Is-Segretarju Parlamentari għal Kompetittività u t-Tkabbir Ekonomiku José Herrera faħħar il-Malta Gaming Authority għar-riżultati li ħarġu mir-rapport ta' ħidma u għax provdew ħarsa ġenerali ta' statistika kemm għas-settur land-based kif ukoll għal dak tar-remote gaming. Is-Segretarju Parlamentari enfasizza l-importanza tas-settur tal-gaming f'Malta bħala fornitur maġġuri ta' postijiet ta' xogħol ta' kwalità għolja u bħala mudell eċċellenti li ġurisdizzjonijiet nazzjonali oħrajn jimxu fuqu. L-industrija tal-gaming f'pajjiżna tipprovdi aktar minn 12% tal-prodott gross domestiku.